Deborah Xkembri mill-moviment Iva d-Divorzju Iva Żwieġ qalet li l-fatt li d-divorzju ma jeżistix f'pajjiżna mhux qed ikun ta' deterrent ta' tkissir tal-familji. Qalet li l-bażi taħtija li fuqha tingħata s-separazzjoni se tkun l-istess li fuqha jingħata d-divorzju. Sostniet il-moviment kontra jipprova jagħti l-impressjoni li min qiegħed fi żwieġ feliċi se jqum filgħodu u jdur għad-divorzju. Divorzju hu dikjarazzjoni li żwieġ spiċċa. L-unika raġuni allura li għandu jkollok hu li dak iż-żwieġ vera spiċċa. Michael Falzon mill-moviment Iva d-Divorzju qal li l-persuna ma tistax tmur għad-divorzju qabel tkun isseparat. Qal li l-abbozz fuq id-divorzju jara li l-manteniment li nkiseb fis-separazzjoni jibqa' jgħod fid-divorzju. Qal li dawk kontra d-divorzju qed ipinġu attitudni frivola ta' żwieġ. U bl-iktar mod frivolu kif qed jippruvaw ipinġu, jiena naħseb illi daw qegħdin jinsolentaw lin-nies biż-żewġejn. Austin Bencini mill-moviment Żwieġ bla divorzju qal li maħniex f'kundizzjoni soċjali li ndaħlu d-divorzju u li l-abbozz ma jitlobx li trid titressaq prova ta' moħqrija biex jingħata d-divorzju. Mistoqsi jkjarifika dikjarazzjoni li jagħmel li bid-divorzju se jonqos il-manteniment tal-mara qal li bis-separazzjoni diġà ma tistax tiggarantixxi manteniment prattiku aħseb u wara bid-divorzju. Qal li huwa inġust li npoġġu l-annullamenti li tagħti l-Knisja fl-istess keffa tad-divorzju. Tista' tieħu annullamenti iktar minn darba? Tista' tieħdu iktar minn darba? Jekk inti tqarraq minn żewġ min-nies għal darbtej iva. Mela thank you tista' tieħdu. David Zara mill-moviment Żwieġ bla divorzju qal li l-slogans bħal divorzju bla raġuni u qabża fid-dlam intużaw għaliex qal li l-abbozz kif preżentat jagħti dritt li persuna timponi bla raġuni d-divorzju fuq persuna oħra. Qal li l-affarijiet saru bil-aġla u li bid-divorzju se ndaħlu mentalità divorzista. Mistoqsija alternattiva l-moviment kontra jipproponi għal dawk li diġà għandhom iż-żwieġ imkisser qal li wara li jisseparaw jekk iridu jistgħu jikkoabitaw. Li għandha tidħol liġi li tipproteġi l-effetti negattivi li jistgħu jkollhom nies li bażla libera, ġifieri għax għażlu li jagħmlu huma hekk wara li jisseparaw jitlu f'relazzjoni oħra ma' ħadd. Konklużjoni. Isegwu dan id-dibattitu kien hemm numru kbir ta' studenti universitarji li esprimew l-opinjoni tagħhom favur u kontra id-divorzju.